Għall-okkażjoni tal-Jum Marittimu Ewropew li qed jiġi organizzat f'pajjiżna, il-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Negozji Żgħar Cardona żar il-Port Ħieles f'Kalafrana. Hemmhekk ra mill-qrib ix-xogħol fuq l-estenzjoni tat-terminu numru 2 u qal li x-xogħol miexi kif ippjanat u mistenni jkun lest sa Awwissu ta' din is-sena. Din l-estenzjoni għandha twassal fost l-oħrajn biex il-Port Ħieles jibda jakkomoda vapuri li jesaw 18,000 container. Sissa f'Malta jistgħu jidħlu biss vapuri li jesaw 16,000 container. Dan l-iżvilupp għandu jwassal biex il-Port Ħieles ikun jista' jirbaħ il-kompetizzjoni li teżisti f'dan is-settur b'hekk jiżdied l-operat f'pajjiżna kif ukoll jinħoloq aktar impjieg fis-settur. Il-Ministru qal li l-Gvern jinsab għaddej b'ħidma bilan li jwettaq il-proġett ambizzjuż li pajjiżna jsir ċentru marittimu ta' eċċellenza fil-Mediterran. Cardona semma wkoll li fil-jiem li ġejjin ser tinfetaħ sejħa internazzjonali ta' interess biex is-sit fejn kien hemm il-Malta Shipbuilding ikun żviluppat f'ċentru marittimu. Waqt din iż-żjara fil-Port Ħieles, il-Ministru kien akkumpanjat mill-Kap Eżekuttiv Juwi Maleski u mid-Direttur Alex Montebello. Intant aktar tard matul il-jum, il-Ministru Cardona laqa lill-Kummissarju Ewropew għall-Affarijiet Marittimi u s-Sajd Marija Damanaki fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Damanaki se tkun waħda mill-kelliema waqt il-Konferenza Marittimu Ewropew li ser issir f'dar il-Mediterran għall-konferenza bejn it-3 u l-4.